L-imħallef Antonio Mizzi ċaħat talba li saret minn prosekuzzjoni biex il-ġuri tal-Angalja akkużat bil-qtil ta' Twani Borġ magħruf bħala l-Bona jiġi xolt. Il-prosekuzzjoni għamlet din it-talba wara xhieda li ta' Clifton Kassar li jiġi l-arus tat-tifla ta' Franz Borġ hu l-vittma li fi kliema waqt l-istadju tal-kontro eżami ġie redikolat mill-avukat difensur Giannella De Marco. Min-naħa tagħha d-diviża sostniet li mhix taqbel mat-talba tal-prosekuzzjoni għaliex ma hemm l-ebda bażi legali biex il-ġuri jiġi xolt. Dan waqt li kompla jinstema l-ġuri li fih Gali qed iwieġeb mhux ħati għaż-żewġ kapi ta' akkuża, dik ta' omiċidju volontarju u li kellu fil-pussess tiegħu sikkina mingħajr il-liċenzja tal-Kummissarju tal-Pulizija. Fix-xhieda tiegħu Kassar qal dwar kif l-akkużat ġibet iċ-ċoker tal-vittma, azzjoni li ma tantx niżlet tajjeb ma' Twani Borġ li ġie deskritt bħala bniedem nadif u jiddejjaq min imislu ħwejġu. Kassar qal ukoll li Galja kellu fuq riħa qawwija ta' xorb waqt li kien qed ikellmu. L-avukat Lanfranco fissem il-prosekuzzjoni qalet li minn dak li ġie osservat minna seta' ġie kkawżat preġudizzju rimedjabbli li fl-opinjoni tagħha għandu jwassal għax-xogħliment ta' dan il-ġuri. Min-naħa tiegħu l-avukat Joe Giglio f'isem id-diviża qal li fiċ-ċirkostanzi ma hemm ebda raġuni skont il-liġi biex dan il-ġuri jiġi xolt. Min-naħa tiegħu l-imħallef Mizzi ċaħat it-talba tal-prosekuzzjoni u talab li l-ġuri jitkompla.